L-Odwa Tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Bijek ukoll. Illum huwa jum ieħor minn daw it-8 ijiem aħna jgħidulhom ottava 8 ijiem li fihom inkomplu niċċelebraw is-solennità qaddisa l-festa kbira tal-Miliet. Il-Knisja wkoll fid-29 ta' Diċembru tfakkar Qaddis Martri-Isqof, Arċisqof ta' Canterbury, Thomas Becket jew San Thomas Becket, li iddefenda ħafna id-drittijiet tal-Knisja, qegħdin nitkellmu fis-seklu 11, u 100 martri biex jiddefendi propju il-liġi tal-Alla u l-libertà tal-Knisja. Bl-interċessjoni tiegħu nitolbu wkoll għall-Papa Emeritu Benedittu XVI, il-Papa Franġisku l-bieraħ għalinna tanna l-aħbar li l-Papa Emeritu, Papa Benedittu ma jiflaħx ħafna, u bniedem ta' kważi 96 sena. U għalhekk nitolbu ħafna għalih. Il-Papa talabna biex nitolbu għall-Papa Benedittu u jiena nixtieq ukoll nitlobkom li tingħaqdu miegħi llum u din il-qudiesa nagħmlu talb speċjali għall bżonnijiet tal-Papa Benedittu, tal-Papa Emeritu. Fid-wita ta' din il-qudiesa u nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' lieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int tajt il-grazzja lil Martri San Thomas Becket biex bil-lubija kollha jxerred demmu għall-ġustizzja bit-talb tiegħu għatina li f'din id-dinja niġħdu ħajjitna l-Kristu ħalli nsibuha fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, bdan nafu li narfu l-Ġesu. Jekk inżommu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena naf u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu u giddieb u l-verità mhijiex fih. Issa kull min iżomm il-kelma tiegħu fih hemm tassew l-mħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Bdan narfu li aħna fih. Min jgħid li qed jgħammar fih, jeħtieġ li hu jgħix kif għexu stess. Eżis, minix nikdbilkom xi kmandament ġdid, imma kmandament qadim li kellkom sa mill-bidu. Il-kmandament il-qadim, il-kelma li intom smajtu. Madankollu, kmandament ġdid qiegħed nikdbilkom, għax seħħ tassew fi Kristu fikom, għax id-dlam għadda
u d-dawl tas-sew ġaqjed jiddi. Min jgħid li qiegħed fid-dawl u jobgħod il-ħuħ għadu fid-dlam sa issa. Min iħobb il-ħuħ jammar fid-dawl u fih ma hemm ebda tfixkil. Issa min jobgħod il-ħuħ jinsab fid-dlam, jimxi fid-dlam u ma jafx fejn hu sejjer għax id-dlam hemm ilu għajnejh. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Nejdu fl-imkien ħajjifirħu smewiet u titenna l-art. Ħajfirħu smewiet u titenna l-art. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. Fl-imkien ħajjifirħu smewiet u titenna l-art. Ħabbru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu. Fost il-popli kollha li ġubijiet tiegħu. Flimkien ħajjifirħu smewiet u titenna l-art. Il-mulej u li jagħmel is-smewiet, ġmielu sebħ huma qudiemu, għawa żbuħija fis-santwarju tiegħu. Flimkien ħajjifirħu smewiet u titenna l-art. Dawl biex idawwar il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Israel. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qarim l-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Wara li għal-ilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lil-mulej, kif kien hemm miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi ikkonsagrat lil-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ bċiċen kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju mqanqal mill-Ispirtu u xin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u għalaqgħu fuq dirgħajh birek lill-Alla u qal: Issa u sit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Għaliex għajnejn jaraw is-salvazzjoni tiegħek li int ħejjejt għall-popli kollha. Dawl biex idawwar il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: Ara dan se jiġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh u intu ukoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. Kif tindunaw f'dawn it-tmien ta' wara l-miliet aħna naqraw siltiet mill-Vanġeli kemm ta' San Mattew u kemm ta' San Luqa li jagħtuna tarif dwar it-tfulija ta' Ġesu. U aħna nerġgħu nisimgħu dawn il-Vanġeli meta nirrepetu it-tifkira tagħhom skont il-kalendarju ta' meta seħħu. Pereżempju dan huwa il-Vanġelu li aħna se nisimgħu fit-2 ta' Frar 40 jum wara l-miliet għaliex li seħħ propju il-purifikazzjoni kienet issir 40 jum wara. Imma f'din il-ġimgħa mill-miliet sal-ewwel tas-sena f'din l-ottava aħna nisimgħu propju dawn il-Vanġeli ta' tfulija ta' Ġesu. Dan huwa wieħed minnhom. Meta diġà għandu 40 jum it-tifel,
il-ġenituri tiegħu joħduh Ġerusalemm l-ewwel darba li t-tarbija Ġesu imur Ġerusalemm, jidħol fit-tempju li bent Alla magħmul bniedem, jidħol fit-tempju ta' Ġerusalemm, imma jidħol bħala membru ta' familja fqira ħafna. Kif nafu x'inhu l-kod? Jagħtina dettall San Luqa mingħajr ħafna kliem jgħidilna li din il-familja kienet mill-ifqar. Għaliex fil-liġi t'Alla kien hemm miktub li biex inti tifdi l-ewwel tifel tiegħek trid toffri ħaruf. Jekk ma jkollokx biex tixtri ħaruf, tista' toffri pargamiem jew żewġ bċiċen. U aħna qrajna li l-offerta li jippreżenta Giuseppi mhijiex ħaruf imma hija tal-fqarnet, pargamiem jew żewġ bċiċen. Ħafna qaddisin innotaw li għalkemm Giuseppi u Marija ma ħadux magħhom ħaruf, il-Madonna f'idejha kellha il-ħaruf ta' Alla. Għax hekk isejjaħlu Ġwanni l-ammiet meta kiber Ġesu ta' Nażaret jiġi introdott minn Ġwanni il-Battista bħala dan l-ħaruf ta' Alla li neħed nubiet tad-dinja. B'xi mod ma kellhom bżonn joffru l-ħaruf annimal għax kellhom il-ħaruf ta' Alla li qed jiġi ppreżentat lill-Missier. U x'mun dan ir-raġel li fuqu jistih l-Ispiritu Santu li notaw li l-Vanġelu ta' San Luqa jirrepeti ħafna drabi kemm dan x'mun kien raġel ġust u tajjeb imma kien ukoll immexxi mill-Ispiritu Santu, eżempju sabiħ għalina. U kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael. U meta jaraf din it-tarbija ċkejkna u fqira, jgħid affarijiet straordinarji tant li anke l-ġenituri jistaġbu. Għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek. B'xi mod qed jinterpreta wkoll l-isem tat-tarbija Jexuà, Ġesu, Alla jsalva, għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek. Imma mbagħad ukoll jgħid dawl biex idawwal il-ġnus, glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Dawl biex idawwal il-ġnus, dawl tal-ġnus, lumen gentium. Dan li aħna se niċċelebraw anke fit-2 ta' Frar bil-mixela li nagħmlu fil-funzjoni tal-gandlora. Imma li l-Madonna wkoll ifissrira li għalkemm dan it-tifel huwa dawl tal-ġnus u glorja tal-poplu ta' Iżrael se jkun ukoll sinjal li jmeruh. Diġà ta' 40 jum din it-tarbija hemm fuq għad-del tas-salib, hemm fuq għad-del taċ-ċaħda tagħna, hemm fuq għad-del tat-tmerija tagħna, dan ikun sinjal li jmeruh. B'xi mod il-miliet allura mhix storja li tisforzak se tirrispetta l-libertà ta' kull wieħed u waħda minnha, ma aħna x'deċiżjoni se nieħdu quddiem Ġesu? Se mmeruh jew se nilqgħuh bħala faraġ, salvazzjoni, dawl u glorja. Jew inkomplu nitolbu għal saħħa u għal bżonnijiet tal-Papa Emeritu Benedittu 16, faqda sħiħa mal-Papa Franġisku mal-Knisja kollha li qed titlob għal dan il-qaddej ta' Alla, u nitolbu wkoll lil Mulej isejjaħlu għal premju li jistħoqlu meta jrid u meta jkun il-waqt. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal morda kollha tagħna b'mod speċjali f'dawn il-jiem ta' festi fejn is-solitudni, id-batija, id-depressjoni jkunu ħafna iżjed qawwija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal familji kollha tagħna b'mod speċjali l-familji għaddew momenti ta' tensjoni, ta' inkwiet, ta' mart, biex il-Mulej bil-misteru ta' twelid tiegħu ikun ukoll ta' għena u ta' faraġġ fid-diffikultajiet tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu biex pajjiżna jirrispetta dejjem il-libertà reliġjuża bl-interċessjoni tal-Qaddis Martri
San Tomas ta' Cantabria u Beckett, kif kien kun jomu, aħna ikonna tassew xhieda qawwija tal-aħbar it-tajba ta' Ġesu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu bl-interċessjoni ta' Marija li llum fil-Vanġelu tippreżenta lil Ġesu fit-Tempju. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża, għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna, għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dajfa tagħna kisbet ġieħa l dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-Anġlu b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, il-xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddiemek biex nagħduk.
U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu kati lilna wkoll il-wirds tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Xmun u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den, jatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma' u miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jdiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġism. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek.
ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina nitolbu Alla li tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għal bżonnijiet tal-Papa Emeritu Benedittu 16. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tagħmmet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina bit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina bit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina bit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina bit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina bit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina bit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina bit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Konsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn ta' dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. E kulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la d-daħannix fit-tiġrib iż-zeħlissa mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. E kulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrina d-dubietna palma nafru l-minuħati għalina, la d-daħannix fit-tiġrib istaħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-raba misteru minn ta' dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat quddiem l-apposti fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti bis-smewwieti tgħaddi ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għaffirna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti bis-smewwieti tgħaddi ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għaffinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħannix fit-tiġrib issa ħrisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nibku nolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna dawallinu dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina u dan turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġini Marija. Lopalina qaddisom Malla. Biex ikun jistoqilna dak li wetna Kristu. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti bismewiti tqaddis ismek tiġi saltnatik, kulli titint kif is-semek da fl-art. U bisna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la d-daħalniex fit-tiġrib istaħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuq. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-la. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħuq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħuq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħuq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insar. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Henna lina. Tlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jissoqilna dak li wetna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzo glorjuża Marja den Verġni inkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerħa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema
Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Tomas Becket. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li ħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek il-kluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.